Il-Professur Anthony Saracino Inglot ġie rikonoxxut fuq skala internazzjonali għal ħidma tiegħu fil-qasam tal-farmaceutika. Dan wara li l-professur rebaħ premju internazzjonali mas-Soċjetà Amerikana għall-Ispiżjara. Apparti il-karriera bħala lettur fl-Università ta' Malta, il-Professur Saracino Inglot ikkontribwixxa għall-iżvilupp ta' sistemi tal-mediċini madwar id-dinja kollha. Apparti minn hekk ħadem viċin ta' diversi ministri tas-saħħa u l-edukazzjoni u parteċipa wkoll f'diversi laqgħat fl-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. F'kummenti ma' One News, il-Professur Saracino Inglot spjega b'umiltà il-vjaġġ akademiku u professjonali li ġabu għal dan il-premju. Spjega li fl-Amerika studja sabiex ġab id-dottorat fil-mediċina u wara li sar speċjalista beda jgħallem fl-Università ta' Malta. Il-professur sqar li dan il-premju huwa sinifikanti għaliex iservi sabiex jaspira li żgħażagħ sabiex ikomplu jistudjaw f'dan il-qasam tant nobbli. Is-sinifikanza hija li turi l-istudenti kollha tagħna lil min jitħajjar li jkompli jagħmel ir-riċerka, li jkompli jagħmel l-innovazzjoni, kif bix-xogħol li wieħed jista' jsir fl-Università ta' Malta, kif wieħed jista' wkoll jiġi rikonoxxut bl-iżjed mod għoli f'dan il-qasam. Il-Professur Saracino Inglot tagħmel appell liż-żgħażagħ fil-waqt li ddedika dan il-premju prestiġjuż għall-istess żgħażagħ. Jiena niddedika di l-award lill-istudenti tiegħi, l-istudenti u l-kollegi tiegħi li mingħajrhom aħna m'għandniex għalfejn nesistu. Aħna nagħtu kollox li għandna lill-istudenti tagħna. Jiena li nidgarantixxi lill-istudenti li jieħdu din il-linja tal-farmaċija li qed jitlu f'professjoni nobbli, professjoni li fiha tista' tagħmel ħafna riċerka u li tista' tagħti kontribut direttament lill-pazjent.